Komplew in-negozjati biex jinġib investiment mill-kumpanija tal-avjazzjoni Antonov mill-Ukrajna. Dan wara negozjati li bdew f'laqgħa li kellu l-Prim Ministru Joseph Muscat mal-President tal-Ukrajna Petro Poroshenko fi żjara li dan tal-aħħar kien għamel f'pajjiżna. Il-Ministru tal-Ekonomija, Investiment u l-Intrapriżi żgħar Chris Cardona, flimkien mal-Ambaxxatur tal-Ukrajna u uffiċjali tal-Mimkol u l-Malta Enterprise marru l-Ukrajna biex jesploraw il-possibilità li jiġi attirat investiment minn din il-kumpanija kbira. Il-Viċi President tal-kumpanija Antonov, Yuri Kordjanin, saħaq li pajjiżna għandu vantaġġi kbar x'joffri lill-qasam tal-avjazzjoni. Jekk il-kumpanija Antonov tibda taħdem f'pajjiżna, din tkompli tissoda s-settur tal-avjazzjoni li għandu importanza kbira, kemm minħabba li jagħti valur miżjud dirett lill-ekonomija, kif ukoll minħabba l-pożizzjoni ġeografika ta' pajjiżna bħala ħabb ċentrali fil-Mediterran. Wara din il-laqgħat taħdidiet baqgħu għaddejjin hekk kif il-Ministru Cardona sostna li l-laqgħat komplew anke fuq is-settur tal-ikel. Dan blaqat fosthom mal-Ministri tal-Agrikoltura, tal-Ekonomija u tal-Kummerċ kif ukoll ma' dawk li jieħdu ħsieb il-kooperattivi tal-qmugħ fl-Ukrajna u l-produzzjoni tagħha. Il-mira hi li tiżdied il-preżenza loġistika tal-Kordin Grain Terminal biex hekk titjib il-ħidma tal-kumpanija minn dan il-post li fl-aħħar mill-aħħar hija proprjetà tal-Gvern.